Nilqakom għal podcast Evangeliku Imberek min jisma'. Fejn jien Ġon illum flimkien mal-mistiedna tiegħi ser niddiskutu għaliex qed ngħixu. Flimkien miegħi bħala mistiedna llum għandi lil Joe Mizzi u lil Joseph Farrugia. Nibda biex nistaqsi meta kien qed joqrob lejn it-tmiem ta' ħajtu f'waħda mill-aħħar kanzunetti tiegħu, The Show Must Go On, il-kantant leġġendarju Freddie Mercury jistaqsi Why are we living for? Mistoqsija tajba, x'taħseb? What are we living for hija mistoqsija eċċellenti li kull wieħed waħda minnha tajjeb ninsaqsu. Freddie Mercury ħafna nies jafuh għadu popolari sal-lum, kien popolari meta kont għadni żgħir jien u għadu sal-lum. U dan Freddie Mercury kien bniedem intelligenti ħafna, kien ġenju fil-qasam tal-mużika u fl-arti, sar popolari ħafna u naturalment mal-popolarità sar miljunarju. U Freddie Mercury kellu kollox li tista' toffri d-dinja, il-ġid, il-flus, popolarità, il-divertiment li allura mbagħad seta' jaffordjah u jgħix ħajja bla rbit ta' xejn laqqas bla ebda ħsieb tal-liġi talla biex jagħti pjaċir lilu nnifsu. Imma s-sabiħa din illi meta ġie fl-aħħar ta' ħajtu, Freddie Mercury kien wieħed mill-vittmi tal-marda tal-AIDS. U li bil-mod il-mod kienet qed tiklu minn ġew kien qed imut. L-waħda mill-aħħar kanzunetti li kiteb kienet din The Show Must Go On. U jisaqsi dik il-mistoqsija kruċjali, What are we living for? U l-fatt li qed isaqsi l-mistoqsija tindika illi Freddie Mercury ma sabx ir-risposta fl-intelligenza tiegħu, fl-arti, fil-mużika, fil-popolarità, fil-flus, fil-materjaliżmu, fil-divertiment. Wasal fuq is-sodda tal-mewt u għadu jistaqsi għax għadu ma sabx risposta għall-iskop ta' ħajtu. Kien hemm bniedem ieħor qabel Freddie Mercury naqraw dwaru fl-iskrittura imqazza li huwa Salamun. U fil-ktieb tal-Ekklesjasti jagħtina naqra waħda stampa ta' dan li qed jaqsam magħna ġew li Freddie Mercury ħanajtek prova jpoġġi f'dik is-sentenza u jgħidlek kara fit-tieni kapitlu. Jienet f'qalbi issa ejja ħanġarbek bil-ferħ u int gawdi l-pjaċir. U wara dan ukoll fruwa vojtaġni ġifieri, vojtaġni. Qed jintgħadda bluha. U għal-ferħ x'jiswa? Ħabrikt f'qalbi biex nagħti li nnifsi għall-inbit. Bittama li nsib x'inhu l-aħjar qalu li il-bnedmin li jagħmlu taħt is-sema matul il-ftit jiem ta' ħajjithom. Iżda qalbi kienet immexxija mill-erf u mhux mogħmija mill-bluha. Għamilt xogħlijiet kbar, bnejt djar għalija, ħawwilt dwieli għalija, għamilt ġonna u oqsma għalija u ħawwilt fihom siġar ta' kull frott. Għamilt għalija ħwat tal-ilma biex insaqqi minnhom il-mażġar fejn kienu jikbru s-siġar. Xtrajt il-siera, irġiel u nisa u kelli l-siera mweldin id-dar. Kelli wkoll imrieħel ta' baqar u ta' għanem qatih aktar minn daw kollha li kienu qabli Ġerusalemm. Geddistu kollha li hija fidda u deb u lan raslatenu ta' provinċi. Ksibt għalija għannejja rġiel u għannejja nisa u l-pjaċiri ta' willet il-bniedem u ħafna konkubini. Imbagħad kbirt u għaddejt lil kull min kien qabli Ġerusalemm u għerfi wkoll baqa' miegħi dejjem. U kull ma kienu jixtiequ għajnejja ma kontx nirrifjutahomlhom. Ma kont inċaħħat il-qalbi minn ebda ferħ għax qalbi kienet tifraħ bit-taħbit tiegħi kollu u dan kien semi għat-taħbit tiegħi kollu. Imbagħad ikkunsidrajt kull ma kienu għamlu jdejja u t-taħbit li tħabat biex għamiltu. U wara kollox kien fruwa u ġiri wara r-riħ u ma kien hemm l-ebda profit taħt ix-xemx. Tal-biżaw illi ħafna nies li qegħdin jisimgħuna bħalissa għalihom li ħajsibu is-sodisfazzjon l-iskop ta' ħajjithom jew fl-edukazzjoni tagħhom jew fl-arti jew billi jakkwistaw iktar u jiġu l-ewwel u jkollhom aktar u fil-pjaċiri tad-dinja u fl-inbit u dawn kollu noqogħdu attenti għax tkun l-ikbar traċedja
illi tasal fuq il-sodda tal-mewt, tħares lura u tirrealizza jien tlift ħajti. Jiena berbaqt ħajti u meta ġejt biex nasar ma sibt xejn. Kollox vojtizza, kollox frua. Vanità. Vanità tal-vanitajiet. U għaliex taħseb li ma sarx tweġiba ma? Jista' jkun hemm ħafna possibilitajiet. Waħda minnhom illi ma fittix sew. Meta jiġri li hekk jiena mbagħad tiġi l-mara u tkun hemmhekk qudiemi. Vera? Naf ġifieri. Problema li search and rescue ta' Malta u marġil biss li kollhom oġġett qudiemhom ma jarawhomx. Dak ma sema daħlu nisa wkoll magħhom. Apart iċ-ċajt. Jew ma fetx sewwa. Jew fittex fil-post il-ħażin. Xek? Inut li tfittex tajjeb imma tfittex fil-post il-ħażin, jew inkella, u din hija possibilità li rridu nikkonsidraw li fil-verità il-ħajja hija pointless mingħajr skop. Fl-aħħar mill-aħħar m'għandix skop, fi kliem ieħor il-ħajja hija bħal dawra durella, iddur, sakemm tistordi u taqa' fl-art u ma wasalt imkien. Jew il-ħajja hija vjaġġ li tibda minn point A u twaslek għal point B. U f'dak il-każ point B x'inhu? Dan huwa li qegħdin nippruvaw nistarġu f'dan din id-diskussjoni. Il-ħajja għandha skop u jekk għandha x'inhu u kif insibuh. Fil-fatt għadna kemm smajna għaliex ma sabx dak li tifittex. Salamun poġġija fi kliem ġiri wara r-riħ. Ġiri wara r-riħ. Jekk nipprova tiġri u taqbad ir-riħ, mhux ħajn nixxilek. Mill-perspettiva ta' esta, il-bniedem għandu skop dejjem. Il-perspettiva ta' esta rrid jibda minn ximkien jekk Alla eskludih mill-bidunet mill-ħsieb tiegħu għax dak huwa ateist li ma jikkonsidrax li hemm ħalli etern. Mela jrid jibda bl-univers u jrid jagħti spjegazzjoni għall-eżistenza tal-univers. Għaliex għandu jkun hemm xi ħaġa milli ma jkun hemm xejn. U hija mistoqsija li x-xjenza sal-lum għadha ma tweġibx. Hemm teoriji differenti jekk l-univers hux etern jew bediex, imma m'hemmx kunsens fost ix-xjentisti kif beda l-univers jekk hux etern, imma mbagħad l-univers kombinazzjoni kbira għandu dawk il-kwalitajiet fiżiċi illi jagħmel il-ħajja possibbli. U mhux biss, b'kombinazzjoni maġika il-kimiċi weħidhom mingħajr ħadd ma ddiżinja dan il-kod ta' ġovina li jagħti l-ħajja, kombinazzjoni żviluppat il-ħajja b'mod spontanju. U mhux biss, imma li dik il-ħajja mbagħad evolviet fil-varjetà stupenda ta' ħlejjaq li hawn kbar u żgħar, pjanti u annimali u fosthom ukoll fl-aħħar mill-aħħar evolva il-bniedem. Illi immaġina x-xejn sar xi ħaġa. U x-xi ħaġa illi hija inanimata bla ħajja ħadet il-ħajja b'mod spontanju. U l-ħajja issa wkoll saret dak li kien inkonxju sar konxju u jaħseb u għandu l-emozzjonijiet tiegħu u arana llum qegħdin nistaqsu fuq l-iskop ta' ħajjitna. Imma f'dan ix-xenarju x'inhu l-valur tal-bniedem? Il-bniedem huwa aċċident kosmiku. Xejn iktar. Il-bniedem huwa annimal ieħor, orraj żviluppat aktar minn ħadd ieħor forsi. Imma annimal illi twieled, għex, forsi rriproduċa, imma fl-aħħar mill-aħħar jirritorna lura lejn l-art u jmut. Jiġi riċiklat. Pal meta jiena għandi l-borza jiena fil-pakkett li tfajtu fil-borza il-griża biex jiġi riċiklat. U l-bniedem jintefa' lura fl-art biex l-atomi tiegħu l-oksiġen, il-karbon, il-hydrogen, l-affarijiet l-oħra li jagħmluh bniedem jiġu riċiklati. X'valur għandha l-ħajja f'din ix-xenarju? Xejn. U dan jammettuh l-ateisti. Jiena għandi kwotazzjoni minn wieħed Richard Dawkins li huwa wieħed mill-iktar ateisti voċiferi fil-ġenerazzjoni tagħna. Il-bnedmin dejjem staqsew dwar it-tifsira tal-ħajja. U fatt li bnedmin anke tfal meta tibda tirrealizza smajna għalfejn qed ngħix.
Il-ħajja jgħid m'għandha l-ebda diżin, l-ebda skop. M'hemmx ħażen, m'hemmx tajjeb, m'hemm xejn ħlief l-indifferenza għomja bl-ħnina. F'din il-filosofija, fl-ateizmu, jekk inti onest miegħek innifsek u ma dak li inti temmen, jekk ma ħalqek ħadd, inti m'għandek l-ebda valur, għejx l-4 ijiem li ħadd għejx, mix-xejn ġejt u fix-xejn ħadd tispiċċa. Huwa xenarju terribbli tal-biża' u patetiku wkoll. Ġifieri ta' nies illi ħafna jqisuhom ukoll imħuħ intelligenti. Kif moħħ intelligenti hekk, ħanawż il-kelma, jasal biex jaħaddan u jemmen din it-tip ta' veduta dwar il-ħajja. Għall-inqas però huwa konsistenti. Eżatt. Ġifieri jekk hu ma jemminx li hemm Alla, li m'hemm xejn ħlief fl-univers materjali qed jirrealizza isma' il-ħajja tagħna hija daħqa, hija ċajta. Ġejt u mort daqshekk. Aċċident. Tal-biża vera. Jiena kultant inkun nitkellem ma' ħuti evanġeliċi u min jaf kemm darba qsamna dan is-sentiment kemm hu sabiħ illi tara fil-ħajja fi Kristu, imma fuq hekk nitkellmu aktar tard. Nistgħu ngħidu l-iskop tal-ħajja u l-imħabba? Jekk insemmu l-imħabba u l-imħabba hija xi ħaġa sabiħa, l-imħabba jista' tkun għal affarijiet sbieħ, l-arti, l-natura, imma l-isbaħ imħabba hija l-imħabba personali bejn il-bnedmin, naf il-ġenituri għatfall, it-tfal l il-ġenituri, l-arus l-arusa tiegħu, il-raġel il-mara tiegħu, l-beberija bejn il-bnedmin sabiħa. Sabiħa ħafna. Hija xi ħaġa li nafu minna nfusna ħadd m'hemm bżonn jikkonvinċina li l-imħabba hija sabiħa. Imma John, jekk nieqfu fuq imħabba fuq livell uman biss, irridu ngħidu li le l-imħabba mhix l-iskop aħħari u etern tal-bniedem. Għaliex? Għaliex imħabba umana sikwit id-diżampunta. Saqsi dik il-mara li r-raġel tagħha telaqa. Saqsi lil dak il-ġenitur li t-tifel jew t-tifla tagħha berbqet f'ħajjitha. L-imħabba ġib ħafna uġieħ, vera? Imma mbagħad ukoll l-imħabba dejjem tispiċċa. Jiena tlift l-om il-missieri ma jibqalek xejn li fin-nostalġija ta' żmien sabiħ u ta' dak l-imħabba li kont ingawdi fi żmienhom. Illum jibqali biss dak l uġieħ f'qalbi. Sabiħ u ikra fl-istess ħin, imma spiċċat. Tiftakru għal poeżija ta' Anton Buttigieg, ex-President ta' Malta, li tibda niftakar tal-niepel in-nota ferriħa u jiddiskrivi it-tieġ tiegħu u l-emozzjonijiet u l-ferħ u l-mistednin, mbagħad ikompli niftakar tal-niepel il-mota newwieħa. Tnewwa, tibki, tolfoq, il-mara tiegħu mititlu, il-funeral, imbagħad is-solitudni jispiċċa jgħid li baqa' waħdu jien u l-baħ. Il-baħ u jien, il-baħ jibki, jien nibki, ħdejn sodda ta' tnejn mifruxa għal xejn. Jekk l-imħabba hija l-iskop tagħna, l-imħabba tagħna ħad tispiċċa u fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx skop dejjem. L-imħabba sabiħa, irridu xi ħaġa iktar mill-imħabba bejn il-bnedmin biex inkunu nistgħu ngħidu li l-ħajja vera għandha skop li tibqa'. Dan kollu minnu ġifier importanti li nifhmuh tajjeb u nistgħu nżidu wkoll li għandna diffikultà oħra li ħafna drabi il-kelma mħabba tfisser affarijiet differenti għal ħafna nies. Ġifieri kultant ikollna bżonn ukoll niddefinixxu x'qed nifhmu meta ngħidu l-imħabba. Imma dik forsi konna ċans forsi nitkellmu fuqha f'xi programm ieħor għaliex kulħadd jifhem x'inhi imħabba bil-mod tiegħu ukoll hawnhekk għandna naqra taħwit ħanajtek, għax qed nifhmu qed ngħidu imħabba, però assolutament m'għandix tkun l-iskop ewlieni għal aħna qed ngħixu. Il-mewt realtà kera li ddal minna ħajjitna. X'tiswa l-ħajja jekk il-mewt ittemm kollox? Dik hija mistoqsija krudili. X'tiswa l-ħajja jekk il-mewt
iġib fix-xejn kollox. Is-sabiħ u l-ikraħ, it-tajb u l-ħażin, il-ħelw u l-mor. Shakespeare f'Macbeth hemm dik il-famuża kwotazzjoni li btal Malti fejn jgħid intefa' ja xema qed iqabbel il-ħajja ma' xema qasira li qiegħda bil-mod il-mod tispiċċa tinħela sakemm tintefa'. Intefa' ja xema. Il-ħajja jidell għaddien. Attur medjokri illi jiddandan u jinkwieta għal sija fuq il-palk, imbagħad ma jinstamax aktar. Ġieda l-attur għamel il-parti tiegħu, daħal wara l-kwinti ta' selġ. Il-ħajja jħrafa, storja li mhix vera ġifieri. Irrakkontata minn iblaħ, mimlija ħsejjes u storbju li ma tfisser xejn. Il-mewt, iva, ġib fix-xejn dak kollu li fih innifsu nafu li hu sabiħ. Kif għadna kemm tħallimna fuq l-imħabba hija sabiħa, imma l-mewt iġibha fit-tmiem ukoll. U din twassal għal waħda minn żewġ attitudnijiet. Meta bniedem jikkonsidra l-mewt, u għajna jdu kif aħna nippruvaw ninsew il-mewt. Drabi naħarbu minna imma funeral kollha kemm aħna kellna mmorru, jew ta' xi ħbieb jew xi qraba tagħna. U l-mewt Alla ifakkarna li hemm din ir-realtà kera li tridu tikkonsidraw. Twassal għal żewġ attitudnijiet. Peress li kollox jintemm, mela carpe diem, ġifieri aħta fil-mument, gawdi, iddeverti, bil-Malti ngħidu kul u tpaxxa għax minn hawn għal ġol kaxxa. Allura xejn, tinsa m'għandek bżonn xejn, iddeverti, isker biex tistordi biex tinsa il-vanità tal-ħajja li qed tgħix. U ħafna nies hekk jgħixu. Imbagħad għandek l-attitudni estrem ieħor illi twassal għal disprament. Li vera tirrealizza isma', speċjalment jekk bniedem ikun qed jikber fl-età u jara li kull ma għamel fl-aħħar mill-aħħar ħajkollu jħallih warajh. U l-fakultajiet tiegħu mentali, tal-intelligenza, tal-erf, anke l-memorja tiegħu u l-ġid kollu sa tagħmel bih. Issa ħankun twassal għal disprament. Wieħed mill-filosofi li oġbuni ħafna u Albert Camus, illi f'waħda mill-kwotazzjonijiet tiegħu famużi jgħid ismaħħa Joseph, should I kill myself or have a cup of coffee? Għax għalih isek qed tażel ingravata, din jew din ħan ilbes l-istess, għażel waħda minnhom li tmut jew toqtol lilek innifsek u tieħu kikra kafè għalih huma tal-istess valur, għax xejn m'għandu valur fl-aħħar mill-aħħar f'dik il-filosofija meta inti neħejt il-Alla mill-ħsieb tiegħek u kull ma tara il-mewt ġej għalik biex ittemmek. Il-mewt iġġibna f'sensina jekk taħseb fuqha. Iġġibna f'sensina. Tneħħilna ħafna wkoll mill-prijoritajiet ħafna drabi li aħna npoġġuhom fil-ħajja tagħna għaliex jekk inżommu l-mewt quddiem għajnejna ħanajtek li kollox qed jintemm, allura għalfejn ħanibni dawk l-imħażen kollha, dawk l-imperi kollha għax għadha pitada ħajaddi kollox. Meta konna żgħar konna mmorru fuq il-xtaj tar-ramla u dex u konna nibnu l-kastelli bir-ramel u mbagħad titla' l-mewġa u ġġor kollox. U ħafna minna hekk qegħdin jagħmlu, jibnu l-imperu tagħhom, imbagħad jitla' il-maltemp tiġi dik il-mewġa tal-mewt u kaxkar kollox magħha. U hija inevitabbli. Ħadd minna ma jista' jaħrab. Ġifieri nippruvaw ninsewha u marbuha npoġġuha fuq l-ixkaf imma eventwalment lilna l-koll. Ġifieri ħatolqot b'xi mod jew ieħor xi darba jew oħra. Però madankollu jidher li ma nistgħux ngħixu bla skop. Għax il-bniedem jibqa' jfittex skop dejjem hekk fajtu. Ekku għax aħna hekk magħmulin John. Fina bħal bniedem bilanċ. U għaxu bilanċ jemmen li se jsib dak l-ilma biex jissodisfa l-għaċ tiegħu. Dak huwa l-bniedem. Alla poġġa fina il-ħsieb tal-eternità
aħna doqna xi ħaġa mitjieba, apprezzajna xi ħaġa misbuħija, imma ma konniex sodisfatti. Il-fatt li rajt xi ħaġa sabiħa u oġbitni, irrid iktar mhux inqas. Jekk jien bil-ġuħ u doqt ftit mill-ikel, meta konna żgħar ommi kienet nartaħat tagħmel xi tiġiġa jew xi serdu il-forn jew majjal, u mbagħad konna mmorru nġibuh. U aħna ġejjin konna nagħmlu. Għax biċċa patata. Ma kienx taqtali l-aptit, anzi ejja naġlu mmorru d-dar ħanieklu. U l-bniedem li daq xi ħaġa mitjieba tal-ħajja, mhux tal-li ma jissodisfax ruħu, imma għandu din ix-xewqa li jrid iktar u iktar. Hemm din il-vojt ġo fina, hemm dan l-ispazju infinit illi d-dinja kollha ma timliex, hemm xi ħaġa li qiegħda tokrob ġo fina, jiena rrid iktar. Għalhekk il-bniedem jibqa' isus u jixtieq li jsib dak is-sodisfazzjoni. U hemm ukoll dik lajta li jisma' hemm skop, forsi għadni ma sibtux, imma hemm skop u hemm valur deep down kull bniedem għandu. Issa jew mbagħad tipprova taf inti toħon u tasru tirraġuna, imma xorta anke min jirraġuna li m'hemm skop qiegħed jagħti tweġiba u jipprova taf inti ġustifika li m'hemmx, mentri għalfejn tajt m'hemmx għax ġo fik hemm dik lajta li bil-fors hemm xi ħaġa l qed nirreżistija. Ħalla ma rridx naċċetta u ma rridx niskopriha fejn ta' bil-ħaqqi. Dak li semmejna fil-bidu fihom infushom huma skopijiet fil-ħajja li taħdem biex ikollok il-flus, li titgħallem, illi tiddeverti, mhux neċessarjament huma moralment tajbin u ħżiena, apparti dik id-distinzjoni. Fihom xi valur, imma qegħdin ngħidu li meta taqqat l-istampa kollha hemm xenarju sabiħ jew biċċiet lawnu lem li meta taqqadhom flimkien m'hemm xejn. Aħna qegħdin nfittxu dak li huwa lan aħħari, lan li huwa etern, lan illi anke l-mewt mhix kapaċi teqirtu. Xtajt il-Bibja fuq il-valur u lan ta' ħajjitna? Issa nieħu gost nitkellem. Għax issa jibda id-dawl jibda. Għaliex issa għall-inqas qegħdin niftħu għall-possibilità li hemm Alla, hemm ħalli etern, hemm xi ħadd li fih innifsu huwa ħieli huwa mħabba. U l-Bibja dak li tippreżentalna Alla etern li fil-bidu ħalaq is-sema u l-ard. L-univers mhux aċċident, l-univers huwa l-ħsieb ta' Alla etern. Mbagħad meta niġu għalina l-bnedmin, il-Bibja tgħid li Alla ħalaq il-bniedem għal darb'oħra, il-bniedem mhux aċċident kosmiku huwa magħmul bil-ħsieb tal-imħabba ta' Alla. Bniedem Alla ħalaq il-bniedem fi xbija tiegħu, b'xi mod jew ieħor aħna nixbħu lil Alla u kapaċi nidħlu f'relazzjoni ta' mħabba miegħu. Dak li tajt il-Bibja fuq l-iskop tal-bniedem, ngħidu aħna. Salm 42 l-ewwel żewġ versi. Bħala żiela jew ċerva imlebilba l-ilma ġieri, hekk ruħi hi imlebilba għalik o Alla. Ruħi għaċċana għal Alla. Dak hu l-għaġġ li qegħdin inħossu, dan huwa l-bniedem normali, mhux il-bniedem aljenat. Huwa bniedem illi qalbu qiegħda tfittex u tixxenna għal Alla. Kif qala b'mod sabiħ Sant Wisti meta jgħid int għamiltna għalik innifsek u mulej. U qalbna ma ssibx kwiet sakemm issib il-mistrieħ tagħha. Fik hemm hu l-għand tal-bniedem illi r-ruħ tiegħu issib is-serħan tal-Alla f'min għamilha fil-ħalliq stess. Il-katekiżmu l-qasir ta' Westminster l-ewwel mistoqsija x'inhu l-għan ewlieni tal-bniedem? L-għan ewlieni tal-bniedem hu li jigglorifika lil Alla u jgawdiha għal dejjem. Jigglorifika lil Alla li tarfu li dduq l-imħabba tiegħu li tħobbu u allura ikollok dak il-ferħ u tgawdiha li tiġi minn dik ir-relazzjoni. Il-bniedem maħluq għal Alla u jsib l-iskop u l-valur u t-twettiq ta' ħajtu meta jsiba f'Alla. Jiġifieri kwalinkwa oġġett anka bajro maħluqa biex tikteb biha.
mhux biex toqgħod forsi tħawad il-minestra jew tipprova twaħħilha mal-ħajtu d-dendel inkwatru bajru maħluqa biex tinkideb. Il-bniedem hu maħluq għal Alla u jekk irid isib sens u skop għal ħajtu m'għandekx ċans iżibu mkien ieħor ħlief falla. Dak huwa li l-Bibja tallimna, aħna maħluqin għalih, mela allura fih insibu l-iskop għall-eżistenza kollha tagħna. X'żomna milli ngawdu din ir-relazzjoni ta' mħabba mal-Alla? Id-dnub. Dnub li l-bniedem jgħid jiena rrid nagħmel fattija, rrid ninjora lil Alla, jiena kapaċi ngħix u jkolli l-ħajja mingħajr Alla. F'post f'Ġeremija Alla jgħid għax il-poplu tiegħi jagħmel żewġ ħtijiet, żewġ problemi. Telqu lili għajn tal-ilmaġieri, l-ironija, Alla li huwa s-sors ta' kull ferħ u mħabba il-bniedem telqu, dak huwa dnub. U mbagħad min-naħa l-oħra ħafru għalihom bjar imxaqqin li ma jżommux ilma. Taħdem biex tagħmel bir titħaffer titaħdem, il-bniedem jaħdem ħafna, imma l-bila qed iħaffer u għamxaqqa, ma jżomx ilma, u l-bniedem ma jistaqqat tisib sodisfazzjon fl-affarijiet ta' d-dinja, jagħmel x'jagħmel jekk iwarrab lil Alla minn ħajtu. U f'min nistgħu nilħqu l-iskop veru ta' ħajtina? Ġesu Kristu. Ġesu u dak li jagħtina l-ilma ħaj, ilma li tassew jissodisfa r-ruħ. Ma nafx. Fil-fatt qed nara fl-Evanġelu ta' Ġwanni kapitlu 7 vers 37 naqraw hekk ara Ġesu qed jitkellem. Fl-aħħar jum l-aqwa jum tal-festa qam Ġesu bil-wifqa u għajjad billi qal. Jekk xi ħadd għandu laġġ ħajġi għandi u jixrob. Min jemmen fija kif qalet l-Iskrittura joħroġ minn ġewwa fih xmajja ta' ilma ħaj. Jekk xi ħadd bilaġġ għal ħafna affarijiet ma speċjali għal skop fil-ħajja għal fejn għandu jmux għandu jagħmel ħajġi għandi. U fih minn fih joħroġ mejjun ta' ilma ħaj. Il-ġornejja nħeġġu l-semmija tagħna biex jisemgħu l-appell ta' Ġesu. Jekk inti bilaġġ ejja għandi. Il-ħajja hi qasira, il-mewt hi żgura, id-dnub huwa l-kawża ta' dil-miżerja kollha. Imma l-fejqan, l-iskop, lan, il-maħfra, il-ħajja nsibuha fi Kristu. Ningrazzjakom Joe u Joseph. Ningrazzjakom lilkom ukoll semmija li segwejtu dan il-podcast, nittama li kien interess, jella jkun ilkom taġid fil-ħajja tagħkom. Nsemmilkom.